Malti Awstraljan ta' 69 sena u li jgħix f'Melbourne l-Awstralja għalaq 50 sena jaħdem mal-katina globali tal-McDonald's. George Caruana beda l-karriera tiegħu ta' 19-il sena fl-1974 meta r-restorant tal-McDonald's f'Melbourne kien għadu kif jiftaħ. Issa se jingħata t-titlu tal-iktar impjegat li ilu jaħdem mal-kumpanija. George qasam l-istorja tal-karriera tiegħu ma' sit internazzjonali fejn spjega li kollox beda b'kombinazzjoni wara li kien qiegħed jiekol ma' ommu fl-istess stabiliment u wara li talab li jiddawwar mal-ħanut, il-manager staqsih jekk irid jaħdem magħhom. U tenna li l-aktar mument li jibqa' jiftakaru meta serva lill-attriċi u stilla prominenti ta' Hollywood, Bette Davis, li wkoll offrila apple pie b'xejn. Fl-intervista George jispjega li għalkemm hu diabetiku xejn mhu se jwaqfu milli jiekol l-aktar ikla favorita tiegħu, il-Big Mac. George Caruana għandu wkoll kollezzjoni kbira ta' ġugarelli li ġabar matul il-50 sena xogħol, fosthom il-Happy Meals, tazzi u iżjed oġġetti li ħarġu bil-logo tal-katina rinomata. Fit-tmiem din l-intervista Caruana saħaq li m'għandu l-ebda ħsieb li jieqaf minn dan l-irwol u se jkompli jaħdem sakemm tagħtih is-saħħa.